Ommi tajt li meta kont żgħira kienu jiġewni ħafna widnejja. Jidher li fil-widna hemm lok ta' ħafna kundizzjonijiet, fosthom infezzjonijiet. Iva, il-widna komplikata għax minħabba il-funzjoni tagħha. Jiġifieri għandna 3 partijiet tal-widna, l-widna ta' barra li tikkonsisti fil-pinna u l-kanal ta' ġewwa u dawk jiservu kemm bħala sound locator, nkunu nafu minn fejn il-ħossu ġej, u l-kanal ta' ġewwa iservi wkoll bħala speech enhancer fis-sens li jikkonċentra is-sound li dieħel għal parti l-ġewwa ta' widna u speċjalment isu jenħansja iżid il-frekwenzi li jaqblu mal-kliem tagħna bejn 2000 u 6000 Hz. Mbagħad għandek il-parti tan-nofs tal-widna mit-tambur u l-għadam tal-widnejn u dawk ishom iservu bħala transformer. Jiġifieri jistrasformaw il-vibrazzjoni tas-sound ġo signal elettriku u ikabru s-sound kważi 17%. Mbagħad għandek il-parti ta' ġewwa l-iktar parti komplikata tal-widna fejn għandek ngħidulu l-bebux u l-koklea u mbagħad il-parti tal-organi ta' korti fejn hemm ix-xar il-outer hair cells u l-inner hair cells li xogħolhom dawk ibidlu sinjal mekkaniku, il-vibrations ta' signal ta' sound, ġo messaġġ elettriku għal moħħ u hekk nisimgħu. Għalkemm ħafna jassoċjaw il-widna ma' smigħ, tajjeb li nfakru wkoll li l-widna hija responsabbli mill-bilanċ tal-persuna. Ġieli nisimgħu kliem bħal iċċaqlaq l-ilma ta' wara widnejja. Iżda x'ikun dan l-ilma? Din importanti għax fl domanda insejt insemmi wkoll funzjoni oħra tal-widna li jisservi bħala organu tal-bilanċ ukoll. Għax barra l-parti li semmejt fil-parti ta' ġewwa net fl-inner ear hemm ukoll dik li tissejjaħ il-labirint. U din il-funzjoni tagħha huwa biex tissinjala il-bilanċ tagħna. Allura l-ilma żewġ parti jew jistimula iċ-ċelluli ngħidulhom il-kupula ta' fejn hemm is-semicircular canals. U dan il-funzjoni tagħhom huwa jekk jiena qed indu fuq is-siġġu jew imbaxxi rasi l quddiem u lura jew nagħmel hekk, dak ngħidulu angular acceleration, qed indawru rasna b'ċertu angolu u dak jistimula is-semicircular canals. Jekk qed inmur quddiem u lura jew fuq u l-isfel, dak nistimulaw il-parti tal-labirint li tisejja l-vestibule. Issa dawn importanti li s-signals li jagħti l-moħħ minn naħa waħda, widna ta' naħa waħda, u naħa l-oħra ikunu indaqs, ikunu jimmaċċjaw. Jekk ikun hemm ftit differenza, nisbilanċjaw ruħna u meta ngħidu ċaqla l-ilma tal-bilanċ nibdew naraw il-kamra ddum. Jiġifieri dik hija funzjoni integrali oħra tal-widna li tikkontrolla l-bilanċ tagħna fl-ispazju. Il-widna tipproċessa wkoll il-ħsejjes u tgħin fil-proċess ta' smigħ. Il-partijiet differenti tal-widna jilagħbu rwol importanti f'dan. Ejjew naraw ftit kif taħdem il-widna f'dak li għandu x'jaqsam ma' smigħ. Iva, diġà semmejt mela l-ewwel is-sound irid jaħbad mal-widna ta' barra, il-pinna, li dak isu jiġbor is-sound, jiffokah. Jidħol dak il-vibrazzjoni ta' sound, kull ma huwa vibrazzjoni ta' particles, dak il-vibrazzjoni ta' ħoss jidħol ġol kanal li semmej diġà jkun hemm ftit reżonanza għal isu jikkonċentra il-ħoss u inserta jaqbel perfettament it-tul u l-wisa tal-kanal jaqbel perfettament mal-frekwenzi tal-ispeech isu bejn 1000 u 6000 Hz. Mbagħad jaħbad mat-tambur dak jibda jivvibra u l-vibrazzjoni tat-tambur iwasslu tul dak l-għadam żgħar l-ossicles għal oval window u hekk imbagħad jistimula l-ilma ta' ġol l-inner ear għax hemm ilma hemm ukoll. Dak l-ilma ta' l-inner ear jistimula mbagħad dak ix-xar li hemm fl-organ of corti l-ewwel l-outer hair cells u l-inner hair cells. U hemmhekk eżattament fejn ikun hemm ngħidulu transmechanical transduction bl-Ingliż, jiġifieri il-messaġġ mekkaniku isir messaġġ elettroniku, jiġifieri u jagħti messaġġ il-moħħ. Ta' xejn ftit iktar komplikat, imma pereżempju oħra li jsir fil-koklea huwa ċertu parti tal-koklea jistimula ruħu għal ċertu ħsejjes biss, jiġi jkun hemm dak ngħidulu tonotopicity, jiġifieri ċertu frekwenzi jistimula parti u ċertu frekwenzi jistimula parti oħra. Dik importanti u oħra hija dawk ix-xar mhux biss huma sensittivi għas-sound, jagħmlu ftit amplifikazzjoni, ngħidulu cochlear gain. U t-tielet ħaġa importanti li ssir fis-smigħ huwa li nistgħu niddiskriminaw bejn ħossu ieħor, mhux biex bil-frekwenzi illi l-widna sana, widna li m'hemmx ħsara, jista' distingwi bejn ħoss u ħsejjes. Allura nkun nistgħu pereżempju mmorru xi restaurant jew mmorru xi post fejn hemm ħafna storbju,
nifmu l-ħaddieħor mhux biex nisimgħu il-ħsejjes ta' madwarna. Nafu kemm mal-widna hemm marbuta diversi kundizzjonijiet li però mhux bil-fors kollha kemm huma jaffettwaw is-smigħ tagħna. Però importanti li nieħdu ħsieb widnejna ħalli nevitaw komplikazzjonijiet li mbagħad jistgħu jkunu irreparabbli. Dawn, dis-sistema hija komplikata ovvjament u l-iktar part li huwa delikat huwa l-parti ta' ġewwa tal-widna. Issa din tkun sensittiva għal waħda mill-affarijiet li sfortunat anke Malta insibuha madwarna, l-istorbju. Dak ngħidulu noise pollution. U dak ix-xahar li semmejt l-iktar l-ewwel post fejn jagħmel ħsara huwa fuq dak ix-xahar u meta dawk nitilfuhom nitilfu s-smigħ. U dan isir kważi minn kif nitwildu. Ġifieri importanti aħna jkollna tfal żgħar jew ma nħallhomx jużaw dawk il-headphones li jkunu għoljin. Ġifieri dejjem ngħid jekk xi ħadd juża xi headphones, headphones tal-mobile phones xi ħsar jista' jagħmel. Jista' jara l-ħsara u nara ħafna tfal llum ukoll jkollhom ħsara. Mbagħad l-adulti min juża il-tools hawn għodda li jużaw bil-pressa, power tools, min jagħmel il-chasing, min juża magni tal-ħadid jew magni ta' mastudaxxi, dan kollha qed nagħmlu ħsara. L-ewwel naħseb l-iktar ħsara li naraw fil-widna huwa noise induced hearing loss, nuqqas ta' smigħ minħabba fl-istorbju. Tieni ħaġa rridu noqgħod anke ċertu mediċini, nista' jkun qed nieħdu ħafna mediċini bla ma nindunaw li jistgħu jagħmlu ħsara. Pereżempju, fl-antik konna ngħidu il-malaria tablets u parti minnhom il-kwinin insibuha llum ġo tonic. Illum saret moda anke żgħażagħ ta' żgħar jieħdu ħafna ġin u tonic, issa jekk jeżaġeraw fit-tonic, dik il-kimika ġo tonic hija kwinin li tista' tagħmel ħsara fis-smigħ. Allura ngħidlhom kważi tridu tieħdu l-ġin, użaw xi mixer ieħor, użaw xi lemonade jew ma nafx, imma mhux ġin għax it-tonic jekk nużaw iż-żejjed jista' jagħmel ħsara. Hemm mediċini oħra, ċerti antibiotics, ċertu mediċini ma nistgħux nevitawhom, imma dawk mhumiex daqshekk komuni. L-iktar komuni il-ħsara li ssir għax ma nibżawx għal widnejna mill-istorbju. Tikka aktar dwar saħħtek. Aktar ma nżommu moħħna attiv, aktar hemm ċans li nbedu r-riskju tal-Alzheimer's, kif ukoll ir-riskju li moħħna jixjieħ u ma nibqgħux nirreaġixxu bl-istess mod. Attivitajiet li jgħinu lil persuni anzjani jibqgħu konċentrati u ma jbatux minn telf ta' memorja jinkludu xogħol fuq il-kompjuter, xogħol tal-idejn, kif ukoll il-parteċipazzjoni f'attivitajiet soċjali. Jidher li l-qari ta' kotba, gazzetti u logħob relatat mal-kliem bħat-tislibiet ma jħallux l-istess effett. Riċerkaturi mill-Klinika Mayo fl-Istati Uniti spjegaw li persuna anzjana ta' il-fuq minn 70 sena importanti li tal-anqas darbtejn fil-ġimgħa tipparteċipa f'attività li permezz tagħha tħaddem moħħha u l-kapaċitajiet tagħha. Tikka aktar dwar saħħtek għada.